Nitlob lilek tgħinni Mulej f'dal ħin biex waqt li naqsam din it-testimonjanza hekk inti tini l-kuraġġ hekk biex jiena nkun nista' ngħidha b'mod tajjeb. Jisimni Rodrik, għandi 41 sena, miż-żewġ il-Lorraine, għandna żewġ subien li hemm ta' 16-il sena u din ta' 10 snin. Jien il-kbir minn 3 ulied, il-ġenituri tiegħi kienu għadhom teenagers meta kellhom lili. L-ewwel snin ta' ħajti qattajthom f'Karrejja, Slam, fil-Belt Valletta magħrufa bħala Ddiju Balli. Għexna ma' koppja li kienu rabbew l-ommi minħabba problemi fil-familja tagħha. Ma kinux jiġu minnha, imma lili ħabbewni ħafna tant li b'rispett kont insejħilhom nannu u nanna. Sintenti rispett veru ma tantx rejthom. Skużawni. Anzi pjuttost inkwetajthom speċjalment meta bdejt nikber. Ir-relazzjoni bejn il-ġenituri tiegħi ma tantx kienet daqshekk tajba. U billi aħna konna familja pjuttost fqira, spiss konna nispiċċaw f'qagħda finanzjarja diffiċli minħabba li missieri ta' kultant kien jitlaq mid-dar. Minn qed ċkejkna bdejt nilgħab il-futbol u nitħallet ma' subien akbar minni. Dawn diġà kienu jilagħbu mad-dnub u ma tantx domt ma bdejt nagħmel bħalhom. Meta kelli xi 9 snin, billi l-Karrejja kienet verament fi stat ħażin, waqgħu xi xorok mis-saqaf u l-post ġie kkundannat. Kellhom isibulna post ieħor u spiċċajna ħal-qormi fi flet tal-gvern. Billi kont mill-belt ġejt ibbullijat u qlaj daqqit mhux ftit. Sintendi ma kontx inħallihom b'xejn biex norihom li ma tantx kontx fidil. L-iskola ma tantx kont bravu u meta kelli 13-il sena missieri ħareġni għal xi żmien biex ngħinu fil-gabbana fejn il-baħar li kien ħa. Kienu jiġu persuni kriminali u sakranazzi u minn għandhom komplejt nitgħallem il-ħażen. U f'dak iż-żmien bdejt nixrob alkohol. Għattajt xhur sħiħ norqod fil-gabbana u mhux id-dar. Darba minnhom għamilt imħatra mal-kok li kien imħawwar waħda sew. Min jirnexxielu jibla l-aktar primli tal-klieb. Missier mar wassal lil-kok id-dar u ħallini hemm u lili ħallini hemm. Sibt ruħi waħdi il-gabbana magħluqa u bdejt naqta' nifsi u ħassejt nisemmut. Però missieri ma damx ma wasal u kif rani hekk ħadni bil-ġiri lejn l-isptar fejn tawni l-kura. Darb'oħra rġejna konna, jien u l-kok, se norqdu fil-gabbana. Billi din il-gabbana kienet f'post imwarrab, konna nżommu pistola li jista' jkun. Il-kok kien fis-sakra nobis. U ħin minnhom qabad il-pistola, żamma xi biet il-bot minni. U puntaħħa lej rasi u beda ta' parsi jisparali biex jiċċajta. Xil-laħda fil-għodu wasal missieri, għajjat li u staqsini. Għax nilgħab bir-revolver tiegħu. Għedlu x'kien ġara u baqa' skantat. Miraklu qalli, għax kien sab il-bullet sparata mwaħla fil-kanna. Alla ħares ħarġet għax kien joqtolni. Ta' 13-il sena għamilt xi 3 snin nilgħab il-futbol mat-tim nazzjonali ta' Malta. Imma spiċċajt waqaft għax ix-xorb qawwi beda jagħmel tiegħu u ma kienx tgħaddi ġurnata li ma kontx nixrob. Bdejt insir dejjem aktar aggressiv. Speċjalment ma' min jafli, imbruljum ma li x'kien ċans, rispett lejn ħadd u lanqas lejn dawk li kienu jħobbuni. Mix-xorb għaddejt ta' drogi qawwija, cocaine, ecstasy u eċċetera. U kull ma kien jiġini f'moħħi kont nagħmlu bla ma noqgħod naħseb jew nikkoppa wisq. Ħadd ma seta' jikkontrollani. Ma nafx xogħlijiet li biddilt. Fit-8 xhur biddilt xi 12 impjieg. Kont nispiċċa mkeċċi minħabba l-attitudni tiegħi. F'dak iż-żmien il-ġenituri tiegħi provaw jgħinuni bil-mod tagħhom. Imma m'għaliex kien kelma speċjalment missieri ġieli konna nispiċċaw fl-idej. Ġie żmien fejn bdejt nitħassar l-ommi. U xtaqt kieku nobdija. Kienet tattendi grupp ta' talb. U meta stedditni aċċettajt u għamilt xi ftit żmien nattendi.
Issuġġerit li wkoll infittex l-għajnuna u nidħol il-Caritas. Mort u bdejt inħossni xi ftit aħjar, imma xorta bqajt dgħajjef u naqta' spiss. Kif kienu jiġu xi mumenti diffiċli arani nerġa' poppi. Il-grupp tat-talb bdejt immur regolarment. U l-maxxejja spiss talbu fuqi. Xi tip ta' maġija kienet tiġri, għaġġieli waqt it-talb u qajt mal-art. Drabi oħra kienu jgħiduli xi ħaġa li kienet vera f'ħajti, jew li kienet qed tiġri u kont nippressjona ruħi mhux ħażin b'dawn l-affarijiet. Dawn kienu l-aktar ħwejjed sopranaturali li qatt rajt. Imma il-pjaċir tad-dinja u d-dnub xorta kienu jirbħu mal-ewwel opportunità li kont naqa' mill-ewwel kont naqa'. F'dak iż-żmien intqajt ma' Lorraine illum Marti. Batit mhux ftit miegħi f'dak iż-żmien. Issa bdew ġejjin il-konsegwenzi ta' dak li kont għamilt fil-passat. Waqgħet f'depressjoni u din bdiet tigrava dejjem aktar u aktar mal-mogħdija ta' żmien. Bdejt nifissa fuq kollox u nalaqt fija nnifsi. Min-naħa kont nitlob il-Alla biex ifejjaqni u min-naħa l-oħra spiss kont naħseb biex intemm ħajti. Ma rridx naf bil-psikjatri u lanqas bil-birimli. Bdejt immur il-quddis kuljum u nqer spiss, imma dnub xorta waħda baqa' jsaltan qawwi fija. Bdejt niġri minn grupp karizmatiku għal ieħor, inħossni tajjeb għal dak il-ħin u wara ftit nerġa' niġi għalli kont, jekk mhux għar. Darba wieħed mill-leaders ċempilli u qalli: illum titlifix il-laqgħa għax ġej persuna li jista' jagħtikom palata tajba. Kont entużjast li mmur biex forsi fl-aħħar insib soluzzjoni għal ħajti. Dan ġie ippriedka fuq l-evanġeliżmu u ma ġara xejn straordinarju bħalma s-soltu kien jiġri f'laqgħat karizmatiċi. Tħajjart nibda nattendi laqgħa li kien beda ġo sala f'Paċeville. Offrilna wkoll għajnuna personali u bdejt nintaqa' miegħu ras imbras. Dan ġara xi 16-il sena ilu. Kif dan iż-żmien għall-ewwel darba bdejt nisma' affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-Evanġelu tal-Grazzja. Kull darba li konna nintaqgħu kienu jiġru żewġ affarijiet. L-ewwel nett kif kont nisma' xi verità mill-ewwel kienet tagħmel wisq aktar sens minn dak li s'issa kont smajt. It-tieni kif kont nitlaq kont inkun xi ftit konfuż imħawwad billi l-affarijiet kienu ġodda għalija. Però bdejt nara kambjament f'ħajti. Naqqast mix-xorb, l-imġieba d-dar fuq ix-xogħol inbidlet għall-aħjar. Xorta waħda però kont qed nidgħajjef f'ċerta dnubiet u bqajt naqa' spiss. Xi affarijiet bħal drogi sparixxew f'kolb wieħed minn ħajti. Oħrajn ħadu żmien. Ma nistax ngħid li sa dan iż-żmien kont twelid mill-ġdid. Smajt l-Evanġelu minn għandu u bqajna nintaqgħu regolari. U tista' tgħid sirna aħwa fil-mulejn. Jien ma kontx inħobb naqra, speċjalment bl-Ingliż, għalkemm kont naqra l-Bibja bil-Malti u xi kotba oħra qosra. Darba tlabtu xi ktieb tajjeb u għaddieli ktieb ta' J.C. Ryle. Niftakar laqtitni frażi waħda li kienet dwar Ġesu. I am sitting on my mercy seat, waiting for more sinners before I close the door forever. Din xejn ma stajt inneħħiha minn moħħi. Sa dan iż-żmien kont għad nisaq waħda fid-dinja u l-oħra mal-mulejn. U dejjem nistenna li l-moħħi se jfiq kompletament mid-depressjoni. Avolja mentalment kont ħafna aħjar. Spiss kont smajt dwar l-importanza tat-talb, tal-qari u tal-meditazzjoni tal-kelma. Ħajja mexja fl-ispirtu, ħajja ta' qdusija u servizz. Imma qatt ma sibt is-saħħa la nagħmel dan kollu u lanqas li nagħmlu sew għaliex id-dinja Satana u l-ġibdiet fija kienu jirbħu kważi dejjem. Biex nagħtikom eżempju, ma kienx irnexxirqhom filgħodu kmieni biex nitlob u fil-għaxija it-television mhux il-qari tal-kelma kien jerbaħ. Kont bqajt noħroġ fil-weekend u nixrob ftit, imma xorta dan kien iwassalni għad-dnub. Darba ma flaħx iżjed. Dort lejn il-mulej bidmuħ f'għajnejja u tlabtu biex jagħmel xi ħaġa fija u bija.
Fil-jiem ta' wara bdew ġejjin f'moħħi dawk il-veritajiet li kont smajt, frus mill-iskrittura anke l-frażi ta' Rajl. Ġieni ġuħ spiritwali, ħaġa ġdida għalija. Bdejt nerġa' nitlob u nfittex kif se nqatta aktar ħin mal-mulej. U aptit għal-qari u għasmiħ ta' priet kim in-nies ta' Alla kienu ġejjin ħafna. Bdejt noħroġ aktar rebbieħ fuq id-dnub, il-vizzi, tipjib, xorb, xarar, dandir tal-biss, bdew ħirġin il-barra b'qawwa kbira. Ma domx biex indunajx kien qed jiġri. Beda ġdid u l-qadim spiċċa. Dak li kien hemm f'kemtu issa m'għadux biss fil-ktieb. Imma beda jseħħ fija. Tani ħaelsien mill-kastik eternu. Salvazzjoni, ħajja ġdida, ħajja spiritwali. Bdejt nitlob u naqla, rajt weġibiet ċari għat-talb anki fejn jitlu bżonnijiet immedjati u materjali. Wara xi żmien il-mulej xi żmien il-mulej tani ħajja ġdida, saqsejt il-marti, kienx qed tara kambjament fija. Qalt li iva. Inxebħek ma' dvalja. Qabel kont dvalja sewda b'teba bajda. U issa sirt dvalja, skużawni. U issa sirt dvalja bajda b'teba sewda. U d-depressjoni. Dejjem kont naħseb il-mulej se fejani kompletament, imma l-mulej kellu pjan aħjar. Wan taffili mill-piżżejjed li ma kontx nifilħu. Tu għallimni u għadu jgħallimni li hu jinsab qrib tiegħi fiha. U għadu jgħallimni u jsaħħaħni biex niddilja mal-marda minn jum għal jum. Veru dan ma nagħmlux b'mod perfett, kultant għadni noqtor, imma jerġa' jqajjimni. Fija kibret xewqa qawwija li nservi l-mulej. Ma skoprejtx mill-ewwel li ma qasam ridni, naqdih, u provajt nagħmel diversi ħwejjeġ tajbin li ma kinux dik is-sejħa partikolari għalija. Darba waħda kont qed nippassiġġa marsa skala. Bla ma kont qed naħseb fuq hekk. Ħassejt ruħi mqanqla lejn dawk il-partit ta' nies li qed jippassiġġaw hemm bla ma ħadd qed ikellimhom dwar is-sajtna ta' smewiet. Dan baqa' f'moħħi u f'qalbi. U fl-aħħar iddeċidejt li nibda mmur f'din lokalità b'mod regolari u naqsam l-Evanġelu man-nies. Nista' ngħid li sibt posti u l-esperjenza passata tiegħi man-nies sempliċi ta' triq għenitni mhux ftit. Wara xi 5 xhur skoprejt il-letteratura pubblikata minn dar pubblikazzjoni Il-materjal li qrajt laqatni ħafna. U wara ftit ikoll armajt karru b'dawn il-kodba Kristjani biex hekk waqt li nkun qed nevanġelizza xi ħadd u juri interess naddilu xi ktieb minnhom biex jaqrah. Biex nikkonkludi, nixtieq nirringrazzja l-mulej għaliex kont mormi u ġabarni. Kont mejjed u reġa' tani l-ħajja. Ġesu ħafirli ħafna għalhekk jien irid inħobbu ħafna. Waqt li nkompli nitlob u jkompli għamilni nsir nixbħu aktar. U jien irid inkompli naqdih. Qed nistennih jiġi għalija biex bħalma wedni joħodni miegħu fil-ġenna fejn hu diġà qiegħed. Din l-akbar ħaġa li qed nistenna. Nixtieq bħala ringrazzjament lil Alla naqsam din il-parti minn ħin magħkom. Thank you, Lord, for saving my soul. Thank you, Lord, for making me whole. Thank you, Lord, for giving to me thy great salvation, so rich and free.